Fair play, how you've done, I find enough. Min jirba hi challenge ta' min ikoll l-aktar likes fuq Facebook fl-aħħar tal-ġimgħa grazzi għal Remax ta' Gura din nibgħatu 10,000 għal 6 xhur sħaħ kollox inkluż. Penthouse miġib tal-Università li fiha wkoll is-servizzi kollha ta' go. Mela nistennew li tredu li taqwa tir-ritmu u nibdew indux xilbes, nibdew narmaw. Laqna. Armajna side skirt, issa nimsu l-bumper. Isa. Tajje proset, sejrin tajje bħafna. Bravo, dak ma t-milgħetum il-foti t-waħħalom. Proset tajje bħafna. Kina u jħed bis-sandi l-ewel, ma nafx rajtux. Rajtu, ma t-tajjex t-ilbes bħalu. Kull ma t-fit parpeduni u flip-flop. Mela, natuħ l-affarit kolla, natuħ il-clipboard biex t-sejf daj pinġilna il-logo tal-go. Pinġis it. Mela, da. Bej sejje. Nibqanna fuq it-treadmill, zoħ, qed nilqad fien 20 kwieta. Għajdi x'nagħmel jekk qed irda. Isa. Tajjeb waqaf għax ħajċala, tajjeb. Arrajt waqaf ma lesti, tajjeb. Ejja, ġitna tajba.